Fit-Times of Malta u l-Boston Globe ġew ippubblikati rapporti dettaljati fejn intqal li l-kumpanija Steward Healthcare kienet qed tagħmel kampanja ta' tfih ta' tajn u allegazzjonijiet folots fil-konfront tal-eks deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn. Qed jiġi rrappurtat li Fearn kien vittma ta' kampanja organizzata imħallsa minn Steward Healthcare u li fiha ntefqu ma' 6 miljun euro biex jiġu attakkati dawk meqjusin bħala edewwa. Fearn kien wieħed minnhom u biex issirlu l-allegata ħsara għal dan il-għan tqabdu anke xi kumpaniji barranin inkluż f'Londra. Is-sajf li għadda kien hemm stejjer b'allegazzjonijiet serji fil-konfront ta' Fearn u l-uffiċjal għoli fil-Ministeru tiegħu Carmen Chantar wara investigazzjonijiet tal-Pulizija Maltija rriżultaw li dawn ma kinux minnhom. Dakinhar kien ġie rrapportat ukoll li għaddew xi flus mill-bejħ tal-passaporti li mbagħad irriżultaw bħala folots. Aktar minn hekk ir-rapportat jidħol fid-dettall dwar kwistjonijiet li nqalgħu bejn il-Gvern Malti u Fearn fuq naħa u Steward fuq naħa oħra, partikolarment fl-2021 u kif reazzjoni għal dan minn Steward kienet waħda aggressiva. Jingħad ukoll li kien hemm persuni oħrajn fil-mira ta' din il-kampanja minn Steward, inkluż impjegat tagħha. Kien allegat li għal dan kollu ntużaw ukoll flus tal-konċessjoni tal-isptarijiet. Fl-aħħar snin Steward ridet tibdel din il-konċessjoni, iżda l-Gvern insista li l-kumpanija barranija kellha taħdem bil-konċessjoni li kien hemm fis-seħħ. Rapporti fil-medja saru fuq informazzjoni li waslet għand l-Organized Crime and Corruption Reporting Project, l-OCCRP, fejn spiċċa riżenja mill-kariga ftit tal-ġimgħat ilu wara l-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella li ordnat azzjonijiet fil-konfront tiegħu. Dakinhar il-Prim Ministru Robert Abela kien insista li għandu fiduċja sħiħa fi Chris Fearn u kien talbu jirrikunsidra il-pożizzjoni.